Nirringrazzjakom li ġejtu għal dejjen il-konferenza. Naħseb tafu illi illum qed jintaqa' il-Kunsill tal-Ministri tal-Unjoni Ewropea u fuq l-aġenda fost ħwejjeġ oħra hemm il-kwistjoni tal-Libja mal-żona Schengen. Il-ġimgħa l-oħra, bħallum ġimgħa, il-Viċi Prim Ministru ta' Malta, Tonio Borg, qal illi talab biex fl-aġenda tal-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-lum jitqiegħed is-suġġett tal-kwistjoni mal-Libja. Malta hija milquta direttament għax Maltin huma miżmuma milli jidħlu l-Libja. Huma l-ewwel wieħed jagħmel din l-osservazzjoni. Għandna kwistjoni mal-pajjiż ġirien tagħna l-Libja. Maħniex f'pożizzjoni li nittrattaw direttament bħala stat mal-istat ieħor tal-Libja u rridu bil-fors din il-kwistjoni tiġi trattata għalina mill-Unjoni Ewropea li aħna nifformaw parti tagħha. Pajjiżna tilef l-identità politika tiegħu m'għandux iktar libertà ta' azzjoni li jaġixxi indipendentement skont l-interessi nazzjonali u jiddependi minn dak li tiddeċiedi l-Unjoni Ewropea. Anke f'kwistjoni daqshekk viċin għal poplu tagħna il-kwistjoni ta' dħul tal-Maltin fil-Libja. Qabel ma dħalna fl-Unjoni Ewropea, Malta għalkemm xkejkna kienet solista fil-kamp internazzjonali. Tkanta bħala solista. Illum Malta saret korista, parti minn kor. Tilfet l-identità tagħha fil-kamp politiku internazzjonali, fil-kamp diplomatiku. Din il-qagħda wasluna l-iżviluppi li kien hemm meta pajjiżna ġie mġiegħel jissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Tlifna il-libertà ta' azzjoni. Wieħed jippretendi li kwistjoni bħal din fejn hemm l-interessi tax-xogħol u ta' negozju ta' ħafna Maltin. L-Istat Malti, il-Gvern Malti jitratta direttament mal-Gvern Libjan fuq din il-kwistjoni li wara kollox mhix kwistjoni li għandha x'taqsam Malta mal-Libja imma aħna imdaħlin intortament. Sempliċement għaliex? Għax aħna imsieħbin fl-Unjoni Ewropea daħluna fiż-żona Schengen li tfisser l-għaqda tal-pajjiżi tal-Ewropa li ftehmu bejniethom biex ineħħu il-kontroll tal-passaporti u l-kontroll tad-dwana għaċ-ċittadini tagħhom, imma li tfisser illi minn meta pajjiż tax-Schengen jiddeċiedi illi ċittadini ta' pajjiżi oħra ma jistgħux jidħlu f'dak il-pajjiż, ma jistgħux jidħlu fl-ebda pajjiż ta' Schengen. U allura ġara illi dak li l-Iżvizzera iddeċidiet li ma tħallix il-Libjani
dak japplikaw ukoll għal Malta u l-istess Libjani li huma miżmuma li jidħlu l-Iżvizzera ma jistgħux jidħlu ta' Schengen inkluż Malta u bekk tħallna aħna fil-kwissjoni. Dan jurina kemm mhux fl-interess tagħna ta' pajjiżna, fl-interess nazzjonali li pajjiżna jkun imsieħeb fi ftehim tax-xorta ta' Schengen u fi ftehim ta' l-Unjoni Ewropea. Schengen huwa konsegwenzjali tal-Unjoni Ewropea kemm hemm pajjiżi fix-Schengen li mhumiex fl-Unjoni Ewropea. Qegħdin f'dis-sitwazzjoni assurda li pajjiżna Malta li sa 4 ilu meta kien hemm is-sanzjonijiet kontra l-Libja tal-pajjiżi kollha tal-Ewropa. Malta kien pajjiż fl-Ewropa fejn il-Libjani setgħu jiġu Malta u l-Maltin imorru l-Libja kuljum bil-vapur, mijiet li kienu jiġi kuljum bil-vapur. Illum dawk li jagħmlu il-sanzjonijiet kontra l-Libja, l-Ingliżi u l-Amerikani jistgħu jidħlu liberament fil-Libja għax mhumiex fix-Schengen. U Malta, il-Maltin, li konna tant u aħna tant viċin il-Libjani, ma nistgħux nidħlu fil-Libja. Ara f'liema sitwazzjoni assurda ġabuna bil-politika li għażlu għal pajjiżna li proprja huwa neutrali, indipendenti u ħieles u m'għandux ikun imxekkel minn deċiżjonijiet li jieħu ħaddieħor. Issa din twassalna għal kwistjoni prinċipali ta' din il-laqgħa tal-lum, li hija l-kwistjoni tan-newtralità ta' pajjiżna. Din hija kwistjoni mhux biss fundamentali għal pajjiżna imma wkoll topika tal-mument għaliex għax ambaxxatur ta' pajjiż ħabib ta' Malta derlu li għandu jiddomanda għaliex pajjiżna għandu jkun neutrali fis-sitwazzjoni tal-lum. Qed jikkontesta il-validità ta' din deċiżjoni li l-poplu Malti ħa 13 sena ilu, jiġifieri fil-1987, fi frar ta' 1997, meta daħħalna fil-Kostituzzjoni il-provvediment jiġifieri fl-ewwel artiklu, fis-subartiklu 3 tal-ewwel artiklu tal-Kostituzzjoni li jgħid Malta hija stat neutrali li taħdem attivament għal paċi, għal sigurtà u għal progress soċjali fost il-ġnus billi tħaddem politika ta' non allineament u tirrofta li tieħu sehem f'xi alleanzi militari. Kull kelma hija importanti. Dan li hemm fil-Kostituzzjoni huwa kelma b'kelma, virgora ta' dak li kien negozjat bejn il-Gvern Malti tan-1980, Gvern Laburista, u l-Gvern Taljan, kelma b'kelma, u li ġi reġistrat fil-Security Council tal-United Nations u notifikat lil pajjiżi kollha tal-United Nations tal-provvediment dwar in-neutralità u in-non allineament ta' Malta. Fin-19 mbagħad frar tal-1987 daħlet dal-provvediment li kien beda jiġi applikat minn 1980 mill-ftehim li sar mal-Italja, daħal kelma b'kelma fil-Kostituzzjoni bin-negozjati li saru bejn il-Gvern Laburista u l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Sa qabel ma nkompli nixtieq nirremarka illi dak kollha jgħidu
illi il-kwistjoni tan-newtralità daħlet fil-Kostituzzjoni għaliex l-oppożizzjoni aċċettata biex issalva d-demokrazija ikunu qegħdin jgħidu ħrafa kbira. Dikinhar il-Gvern Laburista lab il-poter, ir-riski għal-poter kif fil-fatt ġara wara 3 xhur biex jassigura li l-politika barranija ta' pajjiżna tkun politika ta' neutralità u non-allenament. Lab il-poter kien lest, tant kien jemmen fil-neutralità u non-allenament, li lab il-poter. Il-partit, l-oppożizzjoni nazzjonalista ċediet u armiet il-politika barranija tagħha li kienet politika favur il-punent, allineata mal-punent, irmita għal-poter. Mela kwistjoni fin-nofs kien hemm biss il-poter. Il-gvern lab il-poter biex jassigura l-politika barranija, l-oppożizzjoni irmiet il-politika barranija tagħha għal-poter biex terbaħ il-poter. U fil-fatt hekk ġara. Mela l-istorja turina illi tħallas il-prezz imħallas għal-politika barranija ta' neutralità u non-allenament hija il-poter. U dejn hija lezzjoni kbira li kull min għexhom dawk iż-żminijiet għandu ma jinsija qatt. Illi biex aħna assigurajna l-poplu Malti politika barranija ta' neutralità u non-allenament, il-gvern tal-ġurnata rema l-poter. Biżgur tanti kbira din il-kwestjoni, tant huwa kbir dan l-kwist għal pajjiżna. Jiswa iktar mill-poter tal-mument. Issa, kif taraw dan huwa tal-provvediment ibbażat fuq neutralità attiva u non-allenament. Illum jgħidulek m'għadux iż-żmien li huwa rilevanti għan non-allenament. Għaliex? Għaliex fil-1987 u fil-80s kien hemm żewġ poteri kbar, potenzi kbar, il-punent u l-vant. Illum il-vant m'għadux jgħidu potenza kbira, kemm se jkun kbir għada ma nafux, ikbar mill-punent, imma hekk jgħidu, u allura m'hemmx iktar kwistjoni ta' mhux allineament. Din hija ħraf oħra. Għaliex? Għax meta intejt ma tkunx allineat, ma tfissirx li ma tkunx allineat jew ma naħa jew moħra biss, imma ma ebda naħa ma tkunx allineat. U anki jekk ikun hemm naħa waħda, inti trid tiddeċiedi jekk fil-fatt għandix tallinea ruħek ma dik il-naħa. Aħseb wara meta hemm ħafna naħat, illum hemm ħafna naħat, tant li jgħidu multipolar world. Ma dix iktar żewġ poli, iktar minn żewġ poli fid-dinja. In-non-allenament tagħna huwa li aħna għandna nibqgħu imbedin mhux marbutin ma ebda pol, ma ebda forza fid-dinja biex inżommu l-indipendenza ta' azzjoni li nkunu ħilsa fl-azzjoni li nistgħu nieħdu għal pajjiżna, għal poplu tagħna. U allura il-fatt li ma hawnx iktar żewġ potenzi ma jfissirx li n-non-allineament għadu m'għadux applikabbli. Huwa applikabbli. U min jgħid li m'għandniex nagħtu każ iktar tal-provvediment kostituzzjonali għaliex bidlet id-dinja ikun qiegħed jinganna għaliex ma jridx li pajjiżna l-politika ta' neutralità u qed iġib l-iskuża
tal-fatt li il-vant madux potenzja li ħabbata fil-kobol u s-saħħa tagħha tiegħu daqs il-punent. Issa niġu għal kwistjoni tal-sħubija tagħna fl-Unjoni Ewropea u kif tinċidi, kif tagħmel impatt fuq din kwistjoni. Intom tafu illi l-Unjoni Ewropea qiegħda tiżviluppa biex ikollha Common Foreign Policy, politika komuni barranija. Politika barranija komuni għal pajjiżi kollha membri tal-Unjoni Ewropea. Mela pajjiżna sakemm jibqa' msieħeb fl-Unjoni Ewropea irid isegwi il-politika barranija komuni tal-Unjoni Ewropea. Issa intom tirrealizzaw li l-politika barranija tal-Unjoni Ewropea mhix politika ta' neutralità u non-allineament. Mela il-politika barranija tal-Unjoni Ewropea mhijiex il-politika ta' pajjiżna li hija politika ta' neutralità u non-allineament. Mela l-politika barranija ta' pajjiżna ma taqbilx mal-politika tal-Unjoni Ewropea u jekk irridu nkunu fidili għal-politika tal-pajjiżna, politika barranija, ma nistawx naderixxu għal-politika barranija komuni tal-Unjoni Ewropea. Għax mhumiex l-istess. Mhux qed ngħid li mill-aħjar, il-fatt biss li mhumiex l-istess. Jiena ngħid li l-aħjar tagħna ma parti dil-diskussjoni. Anke kif kienet tard, mhumiex l-istess. Kulħadd jirrealizza jekk wieħed jaċċetta li l-politika tal-Unjoni Ewropea barranija mhix ta' neutralità, allura mhix il-politika ta' Malta. U l-politika ta' Malta m'għandix taqsam mal-politika tal-Unjoni Ewropea. Mela aħna ma nistgħux naderixxu għall-politika komuni tal-Unjoni Ewropea. Issa, intom tafu wkoll li l-Unjoni Ewropea qiegħda tiżviluppa biex ikollha Ministru tal-Affarijiet Barranin tagħha. Bisem differenti, Baroness Ashton, Lady Ashton, l-Ingliża li ħaġa kif inħatret, u din se titkellem għan-nom ta' 27 membru tal-Unjoni Ewropea, inkluż Malta. Mela din il-Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea qed titkellem għan-nom Malta, qed titkellem favur il-politika tal-Unjoni Ewropea li mhix politika ta' neutralità u qiegħda tikkomprometti lil Malta allura mal-pajjiżi l-oħra tad-dinja. Għax il-pajjiżi l-oħra tad-dinja li titkellem magħhom għan-nom tal-Unjoni Ewropea tkun qegħdin dawn il-pajjiżi jarfu illi Malta qiegħda tieħu sehem fil-politika barranija tal-Unjoni Ewropea li mhijiex il-politika propja ta' pajjiżna. L-Unjoni Ewropea u Lady Ashton, il-Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea, qegħdin jikkompromettu il-politika barranija ta' neutralità u non-allineament ta' Malta. Issa intom tafu wkoll illi l-Unjoni Ewropea qiegħda tiżviluppa f'potenza militari. M'hemmx kwestjoni fuq hekk. Kemm fit-Trattat ta' Lisbona, kif ukoll dak kollu li żviluppa fl-Unjoni Ewropea matul l-aħħar snin, juru li l-Unjoni Ewropea qiegħda tiżviluppa f'potenza militari. U skont it-Trattat ta' Lisbona li daħal fis-seħħ issa, kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea jrid jagħti għajnuna anke militari lil pajjiż li jieħu f'każ ta' bżonn ċerti ċirkostanzi. Mela din hija sitwazzjoni ta' alleanza militari. L-Unjoni Ewropea żviluppat jew qed tiżviluppa f'alleanza militari. Din hija xi ħaġa li tmur direttament kontra dak li għandna miktub fil-Kostituzzjoni tagħna.
fejjem ċaruton l-neutralità tagħna hija mhux biss li naħdmu attivament tal-paċi, imma li nirroftaw li nieħdu sehem f'alleanzi militari. U allura qegħdin immorru direttament kontra dak li għandna fil-Kostituzzjoni tagħna. Issa nfakkarkom il-Kostituzzjoni tagħna kif bdejt ngħidilkom li saret dan il-provvediment daħal il-Kostituzzjoni fi frar tal-1987, dan għadda dal-vot ta' 64 minn 65 membru tal-Parlament, 64 out of 65. U kif qedtilkom fin-nofs kien hemm il-kwistjoni tal-poter. Ma jistax ħadd membri tal-Parlament illum jinsow dawn il-fatti u jirrinunzjaw għad-dmir li jiddefendu dak li hemm fil-Kostituzzjoni tagħna, illi pajjiżna ma jistax jimxi politika barranija li mhix ta' neutralità u non-allineament. U ma jistax jieħu sehem f'alleanza militari. U jien nistaqsi il-membri kollha li għandna fil-Parlament, ħadd minnhom ma tiġih il-kuxjenza u jistaqsi jekk il-politika barranija ta' Malta llum ma dirix konformi ma dak li niddikjaraw fil-Kostituzzjoni tagħna. U għaliex qed ngħid dan? Għaliex il-bieraħ kien hemm intervista tal-kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta fil-Gazzetta bl-Ingliż. U da qed jiftaħar bis-sem illi l-armata, il-Forzi Armata ta' Malta qed jieħdu fil-missjoni militari tal-Partnership for Peace tan-NATO. U missjoni militari tal-Unjoni Ewropea fis-Somalja. U jgħid illi ilhom minn 1986 uffiċjali tal-Armata Maltija jieħdu sehem fil-laqat tal-Partnership tal-Peace tan-NATO ġewwa Brussell, hekk jgħid tan-NATO ġewwa Brussell. U uffiċjali Maltin li qed jieħdu sehem fil-missjoni militari tal-Unjoni Ewropea li hemm fis-Somalja, fil-ċentru li hemm Londra għall-operazzjoni fis-Somalja u fuq vapuri militari barranin fl-ibħra tas-Somalja biex il-furbani, il-pirati jikkontrollaw il-pirati tas-Somalja u jittrejnjaw lill-Armata tas-Somalja il-missjoni tal-Unjoni Ewropea, il-missjoni militari tal-Unjoni Ewropea. U jiena nistaqsi, għad fil-Parlament ċaħat iddiskuta jekk pajjiżna u x'fl-interess tiegħu li niċċabsu ma' dawn il-missjonijiet militari. U din ma niskantax allura li 4 ilu l-ambasċatur Amerikan kellu l-ardir u jissuġġerixxi li pajjiżna jieħu sehem fil-missjoni tan-NATO ġol Afganistan għal missjoni ċivili biex nalmu l-bdiewa il-bidja fl-Afganistan u biex nalmuhom kif imexxu l-pajjiż l-amministrazzjoni. Mela issuġġerixxa illi pajjiżna jieħu sehem fil-missjoni militari tan-NATO ġewwa l-Afganistan għal skopijiet ċivili qalu imma dejjem missjoni tan-NATO. U dan ifisser li pajjiżna f'għajnej id-dinja
fajnej id-dinja kollha li ma tħares simpatija lej il-missjonijiet militari tal-Unjoni Ewropea. U laqqas il-missjoni militari tan-NATO huma fejn huma kemm f'Kosovo, kemm Somalia, kemm f'Afganistan, ikunu fejn ikunu. L-għajnej tad-dinja li ma jħarsu b'simpatija lejn dawn il-missjonijiet, iħarsu mbagħad jaraw f'Malta li aħna parti minn dawn il-missjonijiet militari. Niċċabsu magħhom. Niċċabsu magħhom u jġrilna dak li ġranna fis-Schengen. L-istess li qed jiġrilna fiż-żona Schengen. Li aħna niġu identifikati mal-pajjiżi l-oħra ta' dan il-ftehim ta' Schengen, ta' NATO, tal-Partnership for Peace. U allura niġu li pajjiżna se nsiru kalamita tal-attentati terroristiċi kif huma wkoll l-Amerika, l-Ingilterra, Franza, l-Ġermanja u kull pajjiżi l-oħra kollha tal-Unjoni Ewropea li huma għaddejjin minn tensjoni u biża' kontinwa ta' attakki terroristiċi, possibilità ta' attakki terroristiċi. Imħabba il-politika barranija tagħhom. Meta aħna ma se ngawdu xejn, se nbagħtu ħafna jekk aħna niċċabsu ma' din il-politika. Issa aħna nħossu illi il-poplu Maltan għandu jiftaħ għajnejh qabel ikun tard wisq. Din kwistjoni tal-Libja imissa tiftħilna għajnejna kemm huwa kontra l-interessi tagħna li nkunu msoħbin faqdir fejn konna nagħmlu dak li tiddeċidi l-għada, mhux aħna. U jiddeċidu bil-maġġoranza x'kieku dawn l-għaqdiet. Id-deċiżjonijiet joħduhom kollha bil-kunsens ta' kulħadd kieku m'hemmx periklu għax Malta ma tagħtix il-kunsens, id-deċiżjoni ma tittieħidx, Malta ma tagħtix il-kunsens u allura m'hemmx periklu. Imma meta l-kunsens jiġu deċiżi bil-maġġoranza da jfisser li Malta tippruħa iktar minn okkażjoni waħda f'minoranza u jkollha toqgħod għal dak li tiddeċiedi l-maġġoranza kontra l-interessi ta' pajjiżna. U allura hemm bżonn li llum qabel għada nirrealizzaw li jekk pajjiżna irid ikompli verament ikun indipendenti u ħielet fl-azzjonijiet li ngħażlu li nieħdu fl-interessi tal-poplu tagħna, irridu ninfatmu minn dawn l-għaqdiet minn Schengen, mis-subija fl-Unjoni Ewropea, mill-Partnership for Peace, minn NATO, minn kulħadd. U nerġgħu għalli konna qabel li niddeċiedu kif jaqbel lilna, kif jaqbel fl-interessi tal-poplu tagħna u kif inħossu li huwa ġust wara kollox. Għax aħna wara kollox m'għandniex għalfejn aħna nieħdu sehem iktar fil-kwistjonijiet ta' ħaddieħor. Għandna biżżejjed kwistjonijiet interni tagħna nieħdu ħsieb u m'għandniex għalfejn nieħdu ħsieb nindaħlu kwistjoni ta' ħaddieħor, sa nieħdu l-kwistjoni sempliċi tal-armata tagħna. L-armata tagħna għandha għalfejn tinħela li tmur f'missjonijiet barranin anke jekk ikunu individwi wieħed u tnejn, m'għandniex bil-fżejjed xogħla u Malta x'nagħmlu u fiex niddedikaw l-isforzi umani kollha, tat-talenti umani kollha li għandna għalfejn naħluhom barra pajjiżi oħra. U allura fl-interess tagħna anki jekk mhux għax nemmnu f'dil politika, ma fl-interess min-naħa ta' prattiċità m'għandniex għalfejn aħna nidħlu f'dawn il-kwistjonijiet u f'missjonijiet barranin li ma għamlu nebda ġid imma jesponuna għad-deni u li iċabsuna intorsament fej aħna ma għandniex interess dirett. Ħassejna li għandna fil-fatt dan l-istend
di dikjarazzjoni llum ħalli nappellaw għall-poplu biex jifhem issa li hemm di l-kwestjoni mal-Libja illi għandna imbidlu t-triq li qegħdin fiha għaliex progressivament qegħdin nidħlu iktar f'morsa qed nitilfu il-libertà kollha li kellna ta' azzjoni. Hemm xi domandi jekk forsi punt ta' kjarifika aktar minn kollox. Meta qed tgħid irridu ninfatmu minn dawn l-għaqdiet l-UE, il-Partnership for Peace, il-NATO, qed tgħid jiġifieri li Malta għandha toħroġ minn dawn is-skubija li għandna fl-Unjoni Ewropea fin-NATO fil-PPP. Iva, Malta għandha toħroġ ħalli terġa' tkun indipendenti, ħilsa u tista' verament timxi bil-vokazzjoni tagħha ta' stat neutrali li jaħdem attivament għal paċi, sigurtà u progress soċjali fost il-ġnus kollha. Mhux dawk li jħarsu biss li l-ponent, fost il-ġnus kollha tad-dinja. Hekk jaqblinna. M'għandniex assolutament ebda reb. Ara taħsbu li hemm xi raġuni finanzjarja li għandha ġġalna aħna nieħdu sehem f'dawn l-għaqdiet. Finanzjarjament, meta nagħmlu l-cost benefit analysis, insibu li qed nirruftaw, qed imorru minn taħt, mhux qed niggwadanjaw. Biżgħet ngħidilkom. Daqs, biex nieħdu per eżempju, kemm jiftaħru li ġejjin il-biljuni ta' euro f'kull sena mill-Unjoni Ewropea. Ara xi ħadd jgħid lill-poplu Malti li skont l-estimi tal-gvern stess din is-sena il-poplu Malti irid iħallas lill-Unjoni Ewropea 66 miljun u 500,000 euro. 66,500,000 euro fl-estimi tal-gvern da. Li tfisser li fuq popolazzjoni ta' 300,000 ruħ kull wieħed qed jissussidja l-Unjoni Ewropea dawn li jgħidulna naqtaw is-sussidji. 221 euro kull Malti u Maltija. Sussidju lill-Unjoni Ewropea dis-sena. Fl-ewwel 7 snin tal-Unjoni Ewropea sal-aħħar ta' dis-sena, meta noddu l-ammonti kollha li jirriżultaw mill-istatistika tal-gvern, ġifieri mill-estimi tal-gvern, insibu li Malta se tkun ħallset lill-Unjoni Ewropea 376 miljun. 376 miljun. 7 snin. Ġifieri, issa dan huwa kontribuzzjoni diretta. Mhux l-ispejjeż enormi li rridu nagħmlu biex inżommu ruħna akora ta' dak li trid l-Unjoni Ewropea li huma ħafna iktar milli nirċievu mill-Unjoni Ewropea. Meta nagħmlu cost benefit analysis insibu li ma jaqblinniex. Laqqas li nieħdu sehem finanzjarjament f'dawn l-għaqdiet. Apparti politikament u oġġettivament, etikament. Dott ġifieri anke l-politika komuni barranija tal-Unjoni Ewropea qed tikser il-Kostituzzjoni li hija suprema. Skużi? Il-politika barranija komuni tal-Unjoni Ewropea inti li tmur kontra l-Kostituzzjoni ta' Malta. Il-politika. Dan każ hija suprema Kostituzzjoni. Ħala, il-politika barranija tal-Unjoni Ewropea mhix politika ta' neutralità u non-alignment, dik Paċifiku ħadd ma jikkontesta.
politika ta' Malta hija politika ta' neutralità narament, mela m'għandix taqsam il-politika ta' Malta mal-politika tal-Unjoni Ewropea. Huma ħwejjeġ differenti. Mela allura Malta propja u raġonevolment ma tistax tieħu sehem fil-politika barranija li mhix il-politika ta' neutralità narament. Dan huma ħwejjeġ sempliċi li ma kulħadd ma jifhmuhomx il-politiċi tagħna, il-membri tal-Parlament tagħna li jaqbdu jivvutaw favur mingħajr laqas inkunu qed jirrealizzaw il-konsegwenzi bħalma jivvutaw favur ix-Schengen u ma rrealizzaw x'inhuma l-konsegwenzi. Illum qegħdin imbagħtuhom il-konsegwenzi. U hekk ukoll tal-politika barranija. Issa jekk hux aħjar jew le l-politika dik għandna diskussjoni oħra nagħmluha. M'hemmx diffikultà biex nagħmluha, imma li huma differenti dak ħadd ma jista' jinnega. Xi waslek biex tibża li Malta semmejt Malta tkun kalamita l-attakki terroristiċi? Xi waslek f'sens pajjiż oħra kbar Malta jsejjer forsi mhux daqshekk. Xi waslek biex tibża li se tkun hemm attakk terroristiku f'Malta? Mhux bil-forsi jekk ħadd ieħor jara lil Malta parti mill-Ingilterra, minn Franza, mill-Ġermanja, għaliex għandu jiddistingwi u ġo-Ġermanja u ġo-Ingilterra jagħmel attakk terroristiku u hawnhekk ma jagħmilx attakk terroristiku għaliex. Jekk hawn pereżempju biċċa tal-gwerra Amerikana fil-Polzana, għaliex fejden jagħmlu sabotaġġ u jippruvaw jittorpedinaw fil-Polzana le. Mhux bil-forsi, se jaqblilhom jagħmluhom da. Għalfej aħna nesponu ruħna għal dan l-riski. Mill-kuntatti li għandek fil-Libja, żewġ punti. L-ewwel tarax li bħalissa f'liema livell jinsabu relazzjonijiet bejn Malta u l-Libja. U t-tieni ħaġa jekk intix informat dwar iż-żjara tal-mexxej Libjani x'se timmaterjalizza jew le. Propju ġi suppost ix-xahar tiegħek. Nieħdu t-tieni domanda. T-tieni domanda faċli tirrispondi għaliha. Sakemm tibqa' l-kwistjoni ta' Schengen għad tista' ssir. Għaliex id-deċiżjoni li taħadu ta' Schengen timpedixxi li l-Libjani jiġu għaw Malta. Għara fil-ma assurdità qegħdin li min jidħol għaw Malta jiddeċidi ħaddieħor mhux aħna. X'inhu ma' relazzjonijiet ta' Malta u Libja? Qabel nista' ngħidilkom li meta d-dinja kollha ma kienx tagħmel kuntatt mal-Libja, l-Libjani kienu jibatulna executive jet biex immorru hemm u niddiskutu fin-19 ġifieri meta kien hemm is-sanctions. Illum bil-magħlub laqas nistgħu nitlu l-Libja l-Malta għaraf li ma' sitwazzjoni qegħdin għax aħna skjavi tal-Unjoni Ewropea ta' Schengen. Dana mhux għal-wiċċa l-Libjani, apparti ġifieri li aħna m'għandniex għalfejn konna kwistjoni. Dana il-Maltin qed nitilfu, aħna qed nitilfu in-negozju, it-turiżmu, ix-xogħol. Kollox huwa marbut mal-indipendenza u l-ħelsin tagħna, din li huma marbutin man-newtralità. Ħan nagħtikom eżempju ta' kif kollox hu marbut magħha. Nieħdu l-kwistjoni li tal-mument. It-tariffi tad-dawl l-ilma, iż-żieda fit-tariffi tad-dawl l-ilma. Dawn olowd bil-mod eżaġerat għax il-gvern imġiel mill-Unjoni Ewropea ikollu bil-fors jirtira dak l-element ta' sussidju li jagħti għas-servizzi essenzjali tad-dawl u l-ilma. Għax l-Unjoni Ewropea ma tridx
il-servizzi soċjali mogħtija lill-poplu jiġi mejjuna b'dan mod mill-gvern indirettament. Dik it-teorija tagħha. Tinsa l-Unjoni Ewropea li s-sussidji li jagħti l-gvern ikun qed iħallashom il-poplu bit-taxxi tiegħu. Issa jekk il-gvern jirtira sussidju, jemissu jnaqqas it-taxxa. Jekk hu pereżempju mhux se jkompli jagħti 10 miljuni sussidju l-gvern għal dawlu l-ilma. Jemissu jirtira 10 miljuni mit-taxxi li jħallas il-poplu, għax issa l-poplu li jħallas direttament dak l-10 mhux qed jagħmel hekk il-gvern. Qed jirtira l-10 miljuni sussidju jew kemm jagħti sussidju. Iħalli t-taxxi l-istess u l-poplu li tiħallas. Ninsaw illi s-sussidji tal-servizzi essenzjali huma strument ħalli l-Istat jissupplementa, jikkumplementa il-pagu, il-salari tqul tan-nies. Għax kieku jrid jolli l-pagu s-salari biex jagħmel tajjeb għal prezzijiet ogħla għat-tariffi ogħla tad-dawlu l-ilma. Mela hija forma ta' taxxazzjoni ta' miżura soċjali kif tgħin ċerti setturi tas soċjetà li l-iktar għandhom bżonn. Dawk huma sussidji li qed iħallashom il-poplu mit-taxxi, mhux il-gvern. Il-poplu jħallashom għax il-gvern mit-taxxi jiġbor mill-poplu jħallas is-sussidju. Hija gvern, hija strument soċjali kif inti tmexxi l-pajjiż billi tgħin ċerti setturi tas-soċjetà li l-iktar għandhom bżonn billi twiżinhom fil-prezzijiet li jħallsu tal-servizzi essenzjali. Qed jitħallsu sussidji mit-taxxi li jħallas il-poplu mhux bil-gvern. Imma t-teorija tal-Unjoni Ewropea hija li l-Istat ma jistax m'għandux jagħti sussidju ħalli s-setturi li iktar fil-bżonn jiġu mejjuna b'dil-manjera. X'ippurta l-Unjoni Ewropea mill-ħtiġijiet soċjali tal-poplu? Importa it-teorija l-importanti tas-suq ħieles, tal-kompetizzjoni ħielsa, dik kollox. U naslu f'dis-sitwazzjoni li għandna. Issa jkollna nipprotestaw. Mbagħad sabiħa jadi. Meta il-poplu jipprotesta għal di sitwazzjoni, jgħidu li qed jagħmel ħsara l-poplu, jinsew illi waħda mir-raġunijiet kontra iż-żieda fit-dawlu l-ilmaw hija li se jikkaġuna anke l-qata se ċerti intrapriżi ma jfilħuġa dal-pi. Allora qed jgħajru li se jipprotesta bħala se jikkaġuna distur fil-pajjiż meta l-pajjiż qed jiġġieled kontra l-qatt. Meta dawn il-miżuri se jġibu l-qatt billi jagħmluha diffiċli għal intrapriżi li jkomplu mixin. Ara kemm irridu intom tal-medja kemm importanti li l-affarijiet tifluhom, tanalizzawhom, tomoduhom u mhux taċċettaw dak kollha li tisimgħu. Xi ħaġa oħra? Nixtieq nirringrazzjakom nerġa'. U nispera m'għandhomx ma nerġgħu niltaqgħu.